għal-banda minn kmini ħejju l-ekstrumenti tan-nifsu tad-dan. Tambur kastanjoli u kitarri oħrajn biż-żafżafa u żgħar. U magħhom jissieħbu tal-orgni ċekċika jew bit-tamburin. Daqqaq jonfoħ il-konċertina u wieħor idoqq il-vjolin. Xeħlew id-daqqaqa ta' dari kemm nies kienu jferħu b'axxew. Illum tagħhom hemm bis-memorji pasturi f'preseppju tpoġġew. Jinġabru nar il-kunċizzjoni sabiex jibdew jikkunċertaw. Dar imbit jew remissa tismaħħom flimkien jikkordaw. Taż-żaq jarma jonfoħ fil-qasba jirregola t-toqob subaħ. Bil-ġilda minn fuħa taħtabtu ir-ritmu jżommu b'saqaj. Xeħlew id-daqqaqa ta' dari kemm nies kienu jferħu b'axxew. Illum tagħhom hemm bis-memorji pasturi f'preseppju tpoġġew. Xi tgħid li għaddaq taż-żafżafa bil-qasba għaddej bħal mutu. Tara niżlaw tila fil-ġilda s-sikkata ma' wiċċ it-tambu. U magħhom jinġabru l-għannejja għanjiet il-milieti kantaw. Fil-waqt li d-daqqaqa miġbura tant ħila dawn jakkumpanjaw. Xeħlew id-daqqaqa ta' dari kemm nies kienu jferħu b'axxew. Illum tagħhom hemm bis-memorji pasturi f'preseppju tpoġġew. Matul in-novena idoqqu mat-toroq bil-fjak l-imdawlin. Fl-irħula n-nies toħroġ bi-ħġara itkanta għanjietek ħelwin. U għawdex ta' dawn l-istrumenti igawdu l-isbaħ tifkirit. Għax kienu idoqqu fil-Knisja qudiesa lejliet il-miliet. Xeħlew id-daqqaqa ta' dari kemm nies kienu jferħu b'axxew. Illum tagħhom hemm bis-memorji pasturi f'preseppju tpoġġew.